Fl-eżami tal-O-Level Medsek tar-Reliġjon l-Invigilators appellaw lill-istudenti biex ma jiktbux favur id-divorzju. Ġenituri kkonfermaw li qabel l-eżami ntqal li tfal tagħhom li jekk jiktbu favur id-divorzju ma jkunux insara tajba u saħansitra jistgħu jitnaqsulhom il-marki. Il-Vigilator qabel l-eżami tagħmilhom lecture kontra d-divorzju tgħidilhom li minnu insara veru għandhom jgħidu le għad-divorzju qabel l-eżami u ħarġet il-question regarding id-divorzju. Da ma inaċċettabbli dawn l-affarijiet. Ma jistax ikun tbeżza tfal ta' 16 sena. Fl-istess jum il-Moviment Żwieġ Bla Divorzju nida 3 billboards ġodda bħala parti mill-kampanja tiegħu. 3 billboards li jużaw l-tfal żgħar bit-tema bid-divorzju jħallsu uliedna u vvota le f'ismi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Deborah Xkembri mill-Moviment Iva qalet li huwa naċċettabbli ntużaw it-tfal biex jinħolqu preġudizzi dwar id-divorzju. Deborah Xkembri spjegat kif il-Moviment Iva semma l-minorenni biex juri s-sitwazzjoni preżenti fejn it-tfal ta' koppji li koabitaw għax ma jistgħux jerġgħu jiżżewġu għandhom inqas drittijiet. Aċċennat li t-tfal ikunu diġà għaddew mit-trauma tas-separazzjoni u bid-divorzju kif propost se jiġi assigurat il-manteniment lehom. Sa dan it-tant il-Moviment Iva kwota artiklu f'The Washington Post fejn intqal li fl-Istati Uniti u ċ-Ċili iż-żwieġijiet żdiedu anke idumu iżjed minkejja dħul tad-divorzju.